Barbra Streisand. Barbra Streisand. Suet nispanna u koll. Imma suet kurnut! L-loss jamen kif nittent nabda kis-sigaret. Aw, ġoja! Jekk joġbok tbejjib xi, jekk ma tafx, tibjib kemmix lek il-ġilda. Tindaħax, sa? Xirawt! Etlek tbejjibx. Barri! Aw, ġonġol! Jekk joġbok tħammiġ. Tħammiġ mundol! Ajma! Ajma! Etlek tħammiġ, ġonġol! Aw, ċuf not! L-annimali ħol intalla wkoll ta'! Muqran! Muqran nannuk! X'inhu! Min iżawwad, jiżawwad! Mr. P, nista' naqra lek poezija li ktib? Mela leġa ħan, ejdli dudu. Ma l-arriva ma nitlax, ħalli tard ma nasalx. Toġbok jew. Profet ġar, min jaf kem ton taħdem fuq għadine? Biex najdlek issew, tliet xhur dom. Ikwita xej ġaħan ta, ikwifat l-arriva, għalek mhux hemm. Sew hi, għax jekk jiġi l-warden, ibambalulek! U sew jagħmillek besqa! Aw, ċali! Inti ħassu kondizzjoni? Muntun! Bl-alkohol u sewqan! Taqta figura ta' baħnan! Le ġaħan! Tipperikola l-innoċenti! Ġaħan u s-sur pastizzottu jixtiqu jofżaw l-segwaċi tagħhom illi ser ikunu preżenti waqt il-Malta Comic Con 2011 li ser issir nhar is-Sibt 26 ta' Novembru kif ukoll nhar il-Ħadd 27 ta' Novembru ġewwa l-Kavalier ta' San Ġagbu il-Belt Valletta. Il-bibien jiftħu mill-10 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija. Biljetti jiswew biss 7 euro għall-ġurnata jew 12 euro l-jumejn sħaħ. Tfal taħt il-11 sena jidħlu b'xejn. Jiex pjaċir Marelli! Divertiment tal-familja kollha, narawkom hemm. Demel!
biex ħadd ma jitlef minn din l-esperjenza memorabbli, ċaħnu sur pastizzottu jirrakkomandaw illi minn serjuża servizz tal-arriva jagħmel mezz li jkun fuq l-istejġ il-Ħamis 24 ta' Novembru. Grazzi. Marelli xriħaw, jaqaw bassej ġan. Le, ta' ma laħseb ħrajt taħt.